Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien Elija wasal fil-Ħoreb, il-muntanja tal-Mulej. Hemmhekk daħal fl-ar u għadda l-lejl ġo fih. U Alla qallu, Oħroġ u woqgħod fuq il-muntanja quddiem il-mulej. u ara, il-Mulej għadda. Riħ qawwi, b'saħħa li joffroq il-muntanji u jfarrak il-blat. Għadda quddiem il-Mulej, imma l-Mulej ma kienx f'dan ir-riħ. Wara dan ir-riħ, teżżet l-art, imma l-Mulej ma kienx f'din it-teżżiża. U wara t-teżżiża kien hemm in-nar, imma l-Mulej ma kienx fin-nar. Wara n-nar inħasset żiffa ħelwa. Elija kif ħassa għatta wiċċu bil-mantell, ħareġ barra u waqaf f'bib l-ar. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-Mulej jislim ixandar għal poplu u l-ħbieb tiegħu. Rib jitassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. It-tjieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Il-Mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha, il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu. Uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Romani. Ħuti, ngħidilkom is-sewwa fi Kristu, minix nikdeb, tixidli l-istess kuxjenza tiegħi fl-Ispirtu Santu li jiena mnikka tal-aħħar u dejjem qalbi maqsuma. Nixtieq li kont jiena stess maqtuħ minn Kristu minħabba f'Ħuti. Nisġensi skont il-ġisem l-Iżraelin tagħhom hija l-adozzjoni ta' wlied Alla u l-glorja. Il-pattijiet u l-liġi, il-liturġija u l-wediet tagħhom huma l-patriarki u kien minnhom li skont il-ġisem ħareġ Kristu li hu fuq kollox, Alla mbierek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Allelujja, Allelujja. Jien lil Mulej nistenna. Ruħi f'kelmtu nittama. Allelujja, Allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Wara li n-nies kielu u xebgħu, Ġesu minnu fih ġiegħel lid-dixxipli jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor, sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies, tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. U marawh miexi fuq il-baħar twerru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom. Għamlu l-qalb, jienu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru u qallu. Mulej, jekk huwa int, ordna li niġġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, Qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li kien ir-riħ qawwi, baża, ħabad jeraq u beda jgħajjat u jgħid: Salvani Mulej! Malajr Ġesu mett idu u qabdu. bniedem ta' fidi żgħira qallu, għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dgħajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dgħajsa nxteħtu jqimuh qalulu. Tassew int ben Alla. Dan hu t-19 il-ħadd ta' matul is-sena. Illum nissemgħu dwar il-profeta Elija. Ismu jfisser Jaħwe u Alla, u din għalih il-aktar ħaġa importanti. Elija kien ilu jħaqqaqa man-nies jgħidulu li hemm allat oħra barra Alla l-veru u tgħidx kemm kien idejjaqhom. Elija kellu jaħrab u jistaħba far fuq il-muntanja Ħoreb. Il-muntanji huma l-postijiet tal-laqa ma' Alla. Alla jgħid lil Elija li kien ġej ikellmu inħass riħ qawwi, terremot u n-nar, imma fl-ebda minn dawn ma kien Alla. Dawn id-diżastri naturali jirrappreżentaw is-setat ta' din id-dinja, il-familja, il-ħbieb, il-flus, il-kuntentizza
u l-poter jidru bħalli kieku kienu l-aktar ħaġa importanti u impressjonanti fid-dinja. Imma dawn mhumiex Alla. Imbagħad naqraw wara n-nar inħasset ziffa ħelwa. Elija ma jimpressjonax ruħu bil-qawwiet ta' din id-dinja u kien jaf li Jahwe u Alla u fehem li Alla jasal għandna b'dan il-ħoss. Il-mulej isemma leħnu f'ħoss xkejken għax iridna nisimgħuh b'attenzjoni kbira. Ejjew nippruvaw inkunu bħal Elija li kapaċi jażel bejn xi jridu n-nies tad-dinja u xi jrid Alla. Fil-Vanġelu, Pietru id-dixxipli l-oħra kienu f'dajsa waqt mal-tempata. Din tirrappreżentana lilna l-koll. Kollha ninsabu fid-dajsa tal-ħajja f'nofs il-maltemp tad-dinja. Id-dixxipli tassew kienu mwerwrin għax ħasbu li ħajerqu, imma Ġesu ġie għandhom f'nofs it-tempesta, miexi fuq l-ilma. Għalilhom għamlu l-qalb, jienu tibżgħu xejn. Pietru mexa fuq l-ilma lejn Ġesu, imma mbagħad beża mir-riħ u ħabat ħajjeraq. Dan juri li dak li rridu aħna u dak li minnu nibżgħu jista' jidħol fin-nofs u jtellifna milli nisimgħu leħen Alla. Ħaniftakru li Kristu qeleb il-ħażen tad-dinja permezz tiegħu nistgħu nirbħu aħna wkoll. This Maltese translation was produced in collaboration with the church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching.